Fil-15 ta' Novembru se ssir is-seba' edizzjoni tal-Fun Run tal-President. Ħabret dan it-tnejn filgħodu l-President ta' Malta Mari-Louise Coleiro Preca waqt attività li għaliha kienu preżenti numru ta' tfal minn skejjel differenti. Fis-snin li għaddew il-Fun Run ġibdet lejha l-eluf bil-kulur vjola jiddomina fit-toroq lejn il-Belt Valletta u b'ċelebrazzjoni sħiħa la darba l-parteċipanti jiltaqgħu fi Pjazza San George. Għal din is-sena din l-attività sportiva nazzjonali se jkollha 4 postijiet ta' tluq, it-tela tas-Saqqajja Rabat għal dawk li se jiġru u d-dar ta' San Giuseppe f'Santa Venera l-Università u l-Pjazza ta' Raħal Ġdid għal dawk li se jimxuha. Dan biex imbagħad il-mixja u l-ġirja jintemmu fi Pjazza San George fil-Belt Valletta fejn dawk li jieħdu sem jingħataw ukoll ċertifikat ta' parteċipazzjoni. Iltqajna ma' Karen Ellul, omm Kejken Quiven li ta' 8 xhur skoprew li kellu kanċer f'għajnejh iżda lillum il-ġurnata huwa mfejjaq. Magħna stqarret l-apprezzament u s-serħan il-moħħ li joffru lilha u lil żewġha il-Malta Community Chest Fund. Meta ssir taf, isek apparti li toħoqgħod ikun marit, tibda tgħid barra se nagħmel fejn ħammur. Kienu għalunna biex immorru għand il-Community Chest Fund u ġejna u mill-ewwel ġifieri għalunna fejn ħammurru noqogħdu, għalun li ħajħallsunna kollox huma ġifieri aħna ġast kemm badna t-tifel u tlajna. Il-President Coleiro Preca appellat li tfal biex iħeġġu lill-ġenituri tagħhom jipparteċipaw f'din l-attività. Qalet li permezz tagħha mhux biss jinġabru flus għal Malta Community Chest Fund iżda bl-eżerċizzju il-parteċipanti jieħdu xi ħaġa lura huma wkoll. Min-naħa tagħhom is-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka l-Innovazzjoni, iż-Żgħażagħ u l-Isport Chris Agius u x-Shadow Minister David Agius għaddew is-suġġeriment li d-data tal-Fun Run tibda titħabbar minn sena qabel biex ma jaħbtux attivitajiet oħra fl-istess jum u bekk kulħadd ikun jista' jingħaqad tal-attività waħda nazzjonali.